Ħassejt niskomdu meta kienx Kembri issejjaħ għall-interrogazzjoni. Ekstqar b'mod ċar l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar meta kien qiegħed jiġi intervistat fil-programm Extra, it-tielet intervista f'temp ta' ftit jiem wara li jismu feċ fil-qorti b'xhieda li hu tkellem ma' terzi persuni dwar ir-recordings ta' Melvin Tewma. Mistoqsi minn Xavier Balzan dwar il-fatt li kienx Kembri spiċċa ftin il-kobba imħabbla wara li hu stess kien iżommu aġġornat fil-laqat tas servizzi segreti, Cutajar ammetta li ħassu skomdu. Mistoqsijiet taf x'kien x'inhi? Jekk ħassejt niskomdu, ejwa. Hawn u qal li meta l-pulizija saru jafu li kien hemm recordings li ħa Melvin Tewma kien hemm dilemma. Meta sirna nafu, jew ħanajtek biex inkun preċiż dejjem, suspett qawwi li dawn ir-recordings jeżistu. Kien hemm naqra dilemma. U qal li Melvin Tewma qatt ma kien se jeħles mir-recordings. Però dejjem kelli at the back of my mind jiena. Dejjem kelli at the back of my mind jiena. Li jiġri xiġri, kull tipo ta' informazzjoni, Melvin Tewma, ir-recordings, qatt ma kien ħajneħħihom, ħajħassarhom. Għaliex? Għax ir-recordings kienu qed iservu ta' garanzija. Fl-intervista Lawrence Cutajar jispiċċa jammetti li l-Europol ma kienx qed taqbel mal-metodi tal-eks kummissarju. L-Europol fuq il-linja li ħadd jiena ma tantx deru daqshekk konvinti. Isni bdejt nidher naqra mhux daqshekk sabiħ f'għajnejhom, però jiena kont konvint li għandna jkollna pjan ieħor once li jekk immorru għas-searches ma nsibu xejn. U bqajt biha. Issa parentesi oħra. U da recordings instabu ta'. Lawrence Cutajar ikkonferma li Edgar Brinkat, magħruf bħala il-ġojja, kien mar ħabbatlu il-bib tad-dar tiegħu biex ikellmu dwar ċitazzjoni li Brinkat trid li tiġi maħfura u kien hawn li kixef mal-ġojja l-esistenza ta' recordings li kellu il-middleman. Il-ġojja, pala parentesi, iċ-ċitazzjoni intħalt fija din intħalt fija laqas biss kellimt il-ħadd. Il-ġojja tal-qorti taf x'parri kien tiegħi tal-ġojja mbagħad wara li għat li ma ħadd xejn minnu. Kellem avukat. Ħadd l-opportunità li hu ġie għandi għal xi ħaġa, nipprova nieħu xi ħaġa jiena. Hekk iddeċida dak il-ħin moħħi. U saqsejtu jekk jaf jekk jeżistux xi recordings. Lawrence Cutajar jgħid li qabel ir-recordings isem Keith Kembri skontu qatt ma tela fl-investigazzjoni. Jiena li nista' ngħid li sakemm instabu ir-recordings, anka wara li instabu ir-recordings, isem Keith Kembri fl-arko tal-investigazzjoni qatt ma tela. Meta mistoqsi dwar il-konsulenza mal-Ministeru tal-Intern, Cutajar qal li ħassu imweġġa li issa din il-konsulenza intemmet. Ġejt offrut il-konsulenza. Meta wieħed iqis l-esperjenza li kelli jiena 41 sena fil-pulizija, 35 sena minnhom għamilthom fil-komunità u f'diversi attivitajiet, naħseb kont inkun utli. Ħassejtni mweġġa. Intant, l-eks kummissarju tal-Pulizija tkellem ukoll dwar il-Panama Papers u stqar illi hu jaħseb l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin sal-ġurnata tal-lum, skandlu li beda fl-2016 u li sa issa wara 4 snin ħadd għadu ma tressaq il-qorti.